F'pajjiżna fl-aħħar 10 snin in-numru ta' separazzjonijiet kienu l fuq minn 100 każ kull sena. Bl-iżjed każijiet ta' separazzjonijiet irrappurtati kienu fl-2011 b'134 każ b'kollox. F'Malta n-numru ta' każijiet jisbqu dawk ta' Għawdex u d-differenza hija kbira. Fil-fatt, pereżempju, is-sena l-oħra, f'Malta kien hemm 109 każijiet ta' separazzjoni bejn koppji, iżda fil-Gżira ta' Tletolijiet kien hemm biss 6 każi. Dr. Rodien Xiberras, avukat tal-familja, spjegatilna fuq żewġ tipi ta' separazzjonijiet li jeżistu. Separati de facto tfisser li jiena fatwalment inni mhux ngħix fiżikament ma' żewġi 4 snin jekk inni 4 snin barra mid-dar, però legalment għadni miż-żewġa m'iniex separata. Separazzjoni de jure, jiġifieri jiena separata legalment. Issa jew b'kuntratt, kif spjegajt iktar kmieni jew nkella b'sentenza. Dr. Xiberras għaltinna wkoll xiġri meta jkun hemm qbil bejn il-koppja biex tissepara. Jiddependi mill-koppja. Ġifieri jekk il-koppja tkellmu bejniethom u jħossu li żwieġ tagħhom m'għadx hemm futur għalih, jistgħu jagħmluha konġuntivament. Ġifieri jekk ikunu addirittura ftehmu fuq kollox diġà, ovvjament kull wieħed minnhom ħajqabbad l-avukat tiegħu, jekk ikun hemm ftehim jiġi imħejji kuntratt ta' separazzjoni u jekk ikun hemm qbil nagħmlu il-proċess ikun konġunt, ġifieri nagħmlu medjazzjoni permezz ta' nota f'dal każ konġunta biex kemm jinqara l-abbozz. L-avukat tal-familja qalet li fejn ma jkunx hemm qbil xorta jiġu preparat il-karti meħtieġa mill-avukat tal-persuna li jkun tkellem u talab separazzjoni u l-ġudikant jibgħat taż-żewġ partijiet sabiex jibda l-proċess. Dr. Rodien Xiberras spjegatilna li mhux dejjem ikun hemm qbil bejn il-koppji għaliex ikun hemm min jimplika jew inkella min ikun għadu r-rabbja tal-parti l-oħra. Isaħqet li huma fl-interess taż-żewġ partijiet li dejjem jinstab kompromess. Imma inti tittara the bigger picture, jekk jinħammur il-qorti bej id-dewmien, bej it-tul ta' snin, il-weġġat ikomplu jikbru, ġina nirraġuna aħjar inċedi forsi ftit. Imma finalment imbagħad in the bigger picture hemm ħafna mill-affarijiet li jiena ftemt fuqhom għax hekk ammur quddiem l-imħallef u mbagħad l-imħallef mhux ħajqgħod jara ma ħanara Rodien xi tħoss, ħanara in-naħa l-oħra xi jħoss. L-imħallef ħajjimxi skont il-liġi